F'Marzu li għadda n-numru ta' persuni fuq ir-reġistru tal-qatt naqas għal 2649 dan meta fit-tmiem amministrazzjoni preċedenti dawk jirreġistraw għal impjieg kienu jlaħqu 7350 persuna. Dan ifisser li meta mqabbel ma' Marzu 2013 in-numru ta' nies jirreġistraw huwa 4700 persuna inqas. Iċ-Chairman ta' Jobs Plus Clyde Caruana tkellem b'sodisfazzjon dwar kif it-tnaqqis huwa konsistenti. Ekku issa qed naraw kif xahar wara ieħor il-livell tal-qatt f'pajjiżna qed jinżel fil-livelli kollha, issa saħansitra wkoll laħaq l-2600 u allura dawn iċ-ċifri jkomplu jikkonfermaw it-trend pożittiva li pajjiżna kellu f'dawn l-aħħar xhur u snin. Min-naħa tagħna żgur qed naraw li din it-trend se tkompli tippersisti u għaldaqstant nistennew li l-livell tal-qatt f'pajjiżna fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkompli jinżel. In-numru ta' Awċin jirreġistraw għax-xogħol reġa' waqa' taħt il-500 persuna, rekord mis-snin 60 hawn. It-tnaqqis qawwi fil-qatt f'Malta u f'Għawdex qed jinħass ħafna fost iż-żgħażagħ. F'din l-età kien hemm tnaqqis ta' 907 persuni, filwaqt li mill-bidla fl-amministrazzjoni kien hemm tnaqqis ta' 1781 persuna f'dawk qiegħda ta' età ta' 45 sena jew aktar. Kategoriji meqjusin f'riskju soċjali wkoll rew titjib, fost dawk li ilhom jirreġistraw għal aktar minn sena kien hemm tnaqqis ta' 1624 mill-bidu ta' din il-leġislatura. Dawn ir-riżultati huma frott ħafna ħidma. Dan it-tnaqqis ġej għal fatturi li qed nintaqgħu iktar ta' spiss man-nies ma' dawk li huma interessati li jsibu x-xogħol u anke ma' dawk ukoll li għandhom xogħol u jixtiequ jsibu xogħol alternattiv. Għaldaqstant issa minħabba wkoll ir-ritmu ekonomiku li għandu pajjiżna u iktar faċli għalina li nsibu opportunitajiet ta' xogħol għal min irid jaħdem.